Il-laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista kienet mimlija biġliet u attakki bejn esponenti ewlenin mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u l-fazzjoni tal-kap nazzjonalista Adrian Delija. Il-laqgħa mhux biss kienet imqanqla iżda kkaratterizzata minn bosta leaks. Fil-fatt fl-laqgħa ta' 6 sigħat il-membri tal-Eżekuttiv miż-żewġ fazzjonijiet bdew joħorġu informazzjoni u jibgħatuha lill-ġurnalisti. Sorsi fil-laqgħa tal-Eżekuttiv li tkellmu ma' One News qalu li l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli ikkonfronta lill President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Alex Periċi-Kalascione biex jgħid li diskuss waqt il-laqgħa segreta li kellu fid-dar tal-Wisgalja nhar is-Sibt. Kien One News li s-Sibt li għadda żvela laqgħa konfoffa li saret fid-dar tal-Wisgalja fl-isfond ta' manuvri mingħand ta' deputati mill-fazzjoni ta' Busuttil biex iwarbu lil Delija minn kap nazzjonalista. Għal din il-laqgħa kien hemm ukoll id-Deputat Nazzjonalista Karel Aquilina u l-eks President tal-Eżekuttiv tal-Partit Mark Antony Sammut. Sorsi fil-laqgħa tal-Eżekuttiv żvelaw ma' One News li Clyde Puli sfida l-bosta drabi lil Periċi-Kalascione sabiex jgħid x'intqal fil-laqgħa segreta tas-Sibt. Madankollu Alex Periċi-Kalascione baqa' b'fommu midbuq u ma riċet informazzjoni dwar x'intqal fil-laqgħa li ma kienx marraf biha l-kap. Il-Malta Today rrappurtat ukoll li l-Viċi Kap Nazzjonalista u x-Xenti Robert Arrigo kellu argument ma' Claudio Grech u Teris Komodini Kakija, it-tnejn mill-fazzjoni Busuttil. Arrigo akkużhom li minkejja bsaten fir-roti li jagħmlu lill-Kap Nazzjonalista Adrian Delija huma qatt m'għamlu xejn għall-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.